Inselmilkom u nistedinkom ma' 43 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-ewwel qari għandna riflessjoni meħuda mill-ktieb tal-Għarf. Għaliex it-tajjeb ibati. Qisu bħal donnu f'din ir-riflessjoni l-awtur sagru tal-aħħar ktieb tal-Antik Testament jgħid li min jipprova jgħix tajjeb jaqlaħħa żgur. U dan ifakkarni li propju mingħajr ma neżaġera qegħdin ngħixu f'dinja tal-bullying. Bullying mhux biss fl-iskejjel fost it-tfal, imma bullying fost il-kbar. Min jaħseb li għandu xi poter jew għax għandu l-flus, jew għax għandu xi awtorità, jippretendi li jista' iwaqqad ċaj tal-ħaddieħor, li jista' jibbulija lil ħaddieħor. Il-riflessjoni tal-ktieb tal-Għarf fil-fatt tagħlaq b'kelma qawwija ħafna. Nikkundannawh għal mewt l-aktar kifra għax kif qalu Alla sejjer iħarsu. Fil-Vanġelu Ġesu ikompli jitkellem mill-passjoni u l-mewt tiegħu. Anki Ġesu nistgħu ngħidu f'dan il-kuntest jiġi bullijat kemm mill-awtoritajiet reliġjużi Lut u anki mill-awtorità ċivili Rumana. Ma Ġesu jaċċetta dik it-tbatija x'kien jaf li kien ser jibdilha b'sagrifiċċju għal fidwa tal-bnedmin. Interessanti però li waqt li Ġesu qed jitkellem fuq il-passjoni u l-mewt tiegħu, waqt li Ġesu qed jitkellem fit-tul mal-apostli tiegħu fuq it-tbatija tiegħu, dawn bejnietom qed jitkellmu u jitħattu fuq min kien l-ikbar fosthom. Verament hija xena drammatika. X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq, iżduma baqgħu siekta stħaw. Għax fit-triq kienu qegħdin jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Ġesu jgħid li juġi biex jaqdi u mhux biex ikun moqdi. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed u hawnhekk Ġesu qed jitkellem anki minnu nnifsu, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. Li inti tibbulja lil ħaddieħor, li inti taħseb li inti aħjar minn ħaddieħor, li inti taħseb li tista' twaqqad ċajt lil ħaddieħor, li inti taħseb li tista' tiżżuffjetta b'ħaddieħor, mhijiex parti mill-vokazzjoni nisranija. In-nisran huwa dak li ħares lejn Kristu u jifhem illi l-vokazzjoni tiegħu hija vokazzjoni ta' qadi. Huwa propju fl-ispirtu tal-qadi kull fejn il-mulej jsejħilna u skont l-istat li jsejħilna għalih hemm in-nisrani isib il-vokazzjoni tiegħu. Jalla nkunu umli u mansweti bħal Ġesu biex id-dinja nbidluha mhux bil-bullying imma bl-eżempju ta' qadi li nagħtu lil ħaddieħor bħal Kristu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.